Mill-ewwel ta' Jannar, il-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin żdiedetilhom ġurnata oħra mal-leave tagħhom. Dan wara li għat-tielet sena konsekuttiva fil-budget għal din is-sena il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat rad ġurnata oħra leave li l-ħaddiema kienu nsterqu mill-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Dan meta ttieħdu l-festi pubbliċi kollha li kienu jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. One News żar it-toroq tal-Belt fejn tkellimna ma' bosta ħaddiema li nsertaw igawdu l-aħħar jiem ta' festi qabel jerġgħu jieħdlu għar-rutina tagħhom ta' kuljum. Ir-reazzjoni tan-nies li tkellimna magħhom kienet waħda ta' sodisfazzjon. Irremarkaw li fl-aħħar il-ħaddiema Maltin qegħdin jingħataw lura s-sigħat ta' leave li kienu nsterqu minn Gvern Nazzjonalista. ħaġa tajba għal min jaħdem ħafna hu. Dawk li ħadu għamna issa titu għamna bil-mod il-mod, ħaġa tajbu. Hija tajba u għax kien hemm żminijiet meta daw ittieħdu u ma riżewġ nagħtaw. Issa illum qed ingawdu minn din l-inizjattiva li ħal-Gvern li aħna qed noħdu l-ġurnata leave. Naħseb naqbel magħha u ġurnata oħra holiday. Jien naħseb ta' benefiċċju. Kulħadd jieħu gost biha. Kien hemm ukoll min iddeskriva kif beħsibu jqatta' dan il-ħin barra mill-post tax-xogħol. Ħafna jsemmu il-familja u l-ħruġ. Eżiet ekstra ċans u fejn tmuru jien nafu kollha xi qagħdi jew hekk. Le tajjeb għax ikonna ġurnata ekstra u ngawdu mal-familja. Aħna working mothers bat-tfal u ġifieri it's a good incentive. Tajba jew, imqasma matul is-sena. Kif taħseb li tqattaħħa kieku ġurnata oħra leave inti? Biex mal-familja. Tajba ħafna. Nmur naħdi biex jirma l-ħbib tiegħi u nmur lid-dar. Ġeneralment mal-familja u mal-ħbieb u hekk kollu żonna waħda leave u tagħmel nara break mix-xogħol. One News tkellem ukoll mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li tiġbor fih ħdana eluf ta' ħaddiema minn kull settur tal-ekonomija ta' pajjiżna. Qal il-General Workers Union imbuttat kemm felħed biex dawn il-jiem jingħataw lura lil ħaddiema Maltin u Għawċin biex ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Issa it-tielet ġurnata li jingħata l-ħaddiem ġifri hawnhekk qegħdin nitkellmu li l-ħaddiem għandu ċans 24 siegħa ekstra fis-sena jaqgħad tagħhom mal-familja biex mhux verament il-ħaddiem ikun għax-xogħol biss imma jkun juża x-xogħol biex jaqgħatta iktar ħin mal-familja u jkollu ta' ħajja ta' kwalità aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.